Il-Parlament approva b'mod unanimu mozzjoni li fija jiġi ddikjarat stat ta' emerġenza fil-klima. Dan wara l-Kamra appoġġjat emendi tal-Gvern għal mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar emerġenza fil-klima. Il-mozzjoni għaddiet wara li l-Parlament ara fl-impenn sħiħ tal-Gvern Malti li kien fost l-ewwel minn ftit pajjiżi li daħħal qafas leġislattiv dwar it-tibdil fil-klima fl-2015 qatt li ddaħħal biqbil unanimu tal-Kamra. Waqt li kien qed jippreżenta l-mozzjoni kif emendata mill-Gvern, il-Ministru għall-Ambjent José Herrera ħabbar li fost l-emendi hemm li jinbidel l-isem tal-Kumitat propost mill-Oppożizzjoni. Permezz tal-emendi li saru għal mozzjoni oriġinali imresqa mill-Oppożizzjoni, il-mozzjoni ssaħħet biex fil-waqt li baqgħet titkellem fuq il-bżonn li nirriaffirmaw emerġenza dwar il-klima, tħares ukoll lejn il-miżuri li jridu jittieħdu biex il-pajjiż ikun effettiv fil-mod kif jindirizza din l-isfida. Barra minn hekk il-mozzjoni tirriafferma diversi miżuri tal-baġit li sa nofs is-sena 2020 tiġi ddikjarata d-data sa meta pajjiżna iwaqqaf l-importazzjoni ta' vetturi li jaħdmu bi fuel ġess li jiżdiedu l-ispazji miftuħa u li jitwettqu iktar proġetti ta' afforestazzjoni fost oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.